Jiena mort l-ewwel darba f'10 snin li ssir il-maratona u konna qed nieħdu pjaċir biex ngħin l-istrina fuq kollox u f'daqqa waħda sar dal-accident morna naraw x'ġara u naraw in-nies kollha demm, karozzi maħbutin, nies mal-art minnu bildi barra u minnu hekk rashom infaxxata, nies ma jiċċaqalqux, nies fil-pis. Xxokjajna ruħna, speċjalment it-tifla u t-tfal kollha u n-nies kulħadd jikbi għax accident ikraħ. It-tifla baqgħet hekk mibluha għax tgħidlek ma ġara. U filli qegħdin narawha dil-Porsche, qegħdin narawha tila u nieżla, qegħdin naraw ix-xew tagħha. Mbagħad qedtilha nimxu mmorru nkomplu naraw il-karozzi u f'daqqa waħda straġni sħiħa. Ġifieri inti tħossok li kieku kont hemmhekk ftit qabel stajt kont waħda mill-midruba. Kien jiġri lilna eżatt. Qedtlu Ġesu, grazzi talli evitajtni minn din l-inċidentu. Tiqpa' ġa moħħok għax traġedja kera.